it-tifel kien fuq il-blat jieħu ħsieb in-naċ ta' missieru. Ġej il-lupu! Ġej il-lupu! Beda jgħajjat it-tifel. Ejjew ja ħasra, iġru, iġru! Xi rġiel kienu jaħdmu falqa fil-qrib. Meta dawn semgħu l-għajjat tat-tifel, telqu jiġru għal ħdejh. Iżda xi waslu, it-tifel infex jitħaq kemm jiflaħ. Xi ġimgħa wara, reġa' għamel l-istess. Reġa' għajjat. Ġej il-lupu! Ġej il-lupu! Ejjew ja ħasra, iġru, iġru! Għal darb'oħra l-irġiel ħallew ix-xogħol tagħhom u marru jiġru ħdejh. Għal darb'oħra, it-tifel infex jitħaq kemm jiflaħ. Fl-aħħar ġie l-lupu. Ġej il-lupu! Ġej il-lupu! Ejjew ja ħasra, ejjew! Iġru, iġru! Għajjat it-tifel. Veru li hawn il-lupu! Għalxejn għajjatu beka? Kien kollu għalxejn. Din id-darba ħadd ma taħ widen. Il-lupu ħarbatlu l-merħla kollha.